li xtaqna naraw, hemm li xtaqna naraw speċifikament, pereżempju, il-budget isemmi ħafna f'dak li jidħol l-startup incubator u l-qasam digitali. Waħda mill-proposti magħmula mill-Kamra tan-Negozju għal Għawdex kienet titratta propju li f'Għawdex jiġi stabbilit startup incubator fil-Gozo Innovation Hub. Fil-waqt li kif qed jissemmew numru ta' investimenti f'Malta, inkluż fil-qasam digitali, ma jissemmewx investimenti f'dan il-qasam f'Għawdex. U l-Kamra temmen li l-Gozo Innovation Hub li huma hemm fix-Xewkija għandu potenzjal qawwi li mhux qed jiġi użat. Dak il-qasam jiġifieri semmew proġetti tajbin li saru f'Għawdex bħad-Dar tal-Anzjani, l-Iskola ġdida fir-Rabat u ċ-Ċentru Akwatiku l-ġdid li l-koll huma proġetti tajbin imma ma jissemmix l-isptar il-ġdid. Il-Kamra tittama li jekk kif imħabbar jinbeda x-xogħol fuq dan il-proġett li hu tant bżonjuż għal Għawdex fuq kull livell. ċaġa oħra li konna semmina u li Għawdex jeħtieġ viżjoni fit-tul. Aħna konna semmejna fil-pre-budget dokumentana. U f'dak il-qasam, il-Gvern għal ju kommess għal dik li għal konnettività bejn Għawdex u Malta. Imma nemmnu li għandu jkun hemm ħarsa fit-tul fejn tidħol il-konnettività fil-qasam marittimu. Fil-waqt li għandu jkun hemm naħseb pjanijiet alternattivi u l-inċidenti ta' dan l-aħħar u rew biċ-ċar fil-każ ta' inċidenti jew perikli għandu jkun hemm pjanijiet alternattivi. Kien hemm miżuri pożittivi inkluż il-fatt li l-Urban Conservation Area dawk baqgħet hemm, imma nemmnu wkoll li f'dak il-qasam s'issad m'hemmx inċentivi partikolari li dik 2% li kien hemm fuq il-bol seta' jkun hemm inċentivi oħra fejn jidħol pereżempju x-xiri u ta' proprjetà barra minn UCA u fejn din il-proprjetà tinżamm bħala dar u ma tinbinix pereżempju f'appartamenti. F'dan il-qasam pereżempju issemmiet ħafna u kien hemm ħafna enfasi fuq dawk li jidħlu il-ħiliet. U l-Gvern semma li se jkun hemm konsultazzjoni wiesa f'din il-politika ta' migrazzjoni. Nixtiequ aħna dejjem semmejna li aħna nixtiequ dik li hija attenzjoni speċifika għal Għawdex attenzjoni li hija reġjonali. U anke f'dan il-qasam nemmnu li fejn tidħol il-politika tal-migrazzjoni għandu jkun hemm inċentivi biex f'Għawdex nattiraw ċertu nies ta' valur għol ta' jistgħu jikkontribwixxu għall-establishment ta' niċċeċ ta' valur miżjun għoli. Ġifieri naraw inċentivi prattiċi f'dan il-qasam. Ġifieri kien hemm affarijiet pożittivi dik tal-bdiewa kummerċjali, issemma wkoll pereżempju t-tnaqqis tal-impatt tal-karbonju. Hemmhekk nemmnu li Għawdex għandu rwol importanti biex jiġu mmedija proġetti f'Għawdex stess. U li Għawdex jista' jservi ta' test bed f'dak il-qasam. Rajna wkoll l-aħbar li l-OHSA se tistabbilixxi ċentru f'Għawdex u dik naħseb hija aħbar pożittiva ħalli jiġi toffru servizz immedjat given l-importanza li għandu s-settur f'Għawdex. Fil-waqt li l-Gvern anke semma l-investiment fejn jidħol ir-restawr ta' siti storiċi, il-Karnival u l-Mużew il-ġdid, nemmen li fejn tidħol il-kultura għandha rwol importanti biex tiġi stabilita bħala niċċa turistika fiha nfisha. U naħseb f'dan is-sens għandu jkompli l-investiment fuq is-settur kulturali li naħseb għandu jissara fajnuna finanzjarja lill-entitajiet volontarji li jtellu attivitajiet kulturali ta' kwalità. Nemmnu anke li kieku kif propost minna il-Gvern għandu jfittex ukoll kollaborazzjoni ma' entitajiet privati f'dan il-qasam.